Dakinar kelli qalbi tħabbat 6-6. Kienilni nikteb il-poeziji, iżda dejjem żammejthom għalija. Dejjem kont ngħid li xi darba rrid naqrhom quddiem in-nies u fl-aħħar rabbit ftit kuraġġ u mort. Kien hemm Palk Ħieles organizzat mill-inizja m'għedu tlajt naqra. Dert li mort tajjeb, insomma, jekk qaluli għax tant kont eċitat li bilkemm niftakar wisq. Xar wara battitli talba ta' ħbiberija u messaġġ twil. Qaltli li ratni fil-Palk Ħieles u veru ġbuha l-poeżiji tiegħi. Rġajt rabbejt il-kuraġġ u staqsejt għatriċ toħroġ miegħi. Ma nafx kif ma ġennintix dakinhar. Rġajt qrajtilha l-poeżiji li kienet semgħatni naqra dakinhar. Faqqajt xi erba' ċajt id-dvojta u spiċċajt inkanta f'nofs ta' triq. L-ewwel bewsa damet ftit ma waslet, iżda meta waslet kienet l-iktar bewsa speċjali ta' ħajti. Isilna sentejn minn dik l-ewwel laqgħa. U minkejja tlajja u nżul, nittama' inkomplu dil-ġiraja flimkien. Naħseb fil-ġejjieni flimkien u qalbi tibda tħabbad 6-6.